fl-ittra lill-Kolossin, kapitlu 2, vers 23. L-Apostli jgħidilna li Alla ħafrilna dnubietna kollha. Imbagħad fil-vers ta' wara, vers 14 jgħidilna għaliex. Ħafrilkom id-dnubiet kollha billi ħassar il-kidba tal-preċetti li kienet kontra tagħna u kontrarja għalina. Neħħiha min-nofs u sammara mas-salib. X'inhi din il-kidba tal-preċetti li kienet kontra tagħna? Ċertament hija l-liġi tal-Alla. Il-liġi li hija tajba fiha nfisha, li hija l-ġid ta' dawk kollha li jobduha, imma għal dawk li ma jobduhiex aħna, il-dawk li kisruha, il-dawk li injorawha u għamlu bil-kontra tagħha, l-istess liġi ssir l-att tal-akkuża kontra tagħna quddiem l-imħallef tad-dinja. L-istess liġi ssir il-kundanna tagħna. Iva, il-liġi tal-Alla ġibna mhux biss ħatjin, imma wkoll tikkundannana. Ma jgħidilna illi Alla ħassara din il-kidba. Bħalmet inti għandek kont ta' dejn li ma tistax tħallsu u dak li għandek id-dejn miegħu jaqbad pinna u jingassaħ. Insa. Ikkanċellat. M'għandekx tagħtini iktar. Ħassar il-kidba tal-preċetti li kienet kontra tagħna u kontrarja għalina. Neħħiha min-nofs. M'għadix hemm takkużana u teddidna bit-telfin tal-infern għall-eternità. Kollu xogħol Alla illi l-akkużi li kienu kontra tagħna ikkanċellhom. Imma kif? Kif jista' Alla li hu ġust jinjora l-liġi tiegħu stess u lil dawk li huma ħatja jagħtihom il-libertà? B'dan il-mod u b'dan il-mod biss billi sammara mas-salib. Billi sammara mas-salib. Dak li kien bla dnub Alla għamlu biex ikun dnub għalina. U stess refa dnubietna f'ġismu fuq il-għoda. Il-kastik li kien jistħoq lilna ħadu hu, id-dejn li kien tagħna ħallsu hu meta offra lilu nnifsu biex ikun imsammar mal-għoda tas-salib. Għalhekk dalgħodu nistgħu nkunu żguri u ċerti illi dnubietna huma maħfura. Kollha kemm aħna konxi tal-iżbalji n-noqqasijiet id-dnubiet li nagħmlu ta' kuljum, imma dalgħodu hija oħti fi Kristu, ifraħ dnubietek huma l-koll maħfura. F'għajnejn Alla inti abjad daqs is-silġ minħabba dak li jagħmel Ġesu għalina. Kif għadna kemm kantajna, huwa biżżejjed li Kristu miet, huwa biżżejjed li Kristu miet għalija.